Din il-qawwa eżistijaj, Ġwanni Pawlu II jurina kif fi żmien fl-istorja kella tassew momenti ta' grazzi kbar għalina l-insara. Minnhom jgħidilna illi fi żminijiet meta l-Kristjanità nfisha kienet tidher medda, il-ħelsien tagħha kien attribwit lill-qawwa ta' din it-talba. Kemm nixtieq li nemmnu eżistijaj dawk li jemmnu ta' qabilna fejn jidħol ir-Rożarju. Kemm nixtieq li nitħeġġu mill-ġdid għal din it-talba. Kemm nixtieq li nemmnu dan il-kliem li qalilna l-Papa Ġwanni Pawlu II li kien profeta eżistijaj. Nemmnu illi kif fil-mewoddi meta l-Kristjanità kienet medda, kienet meħlusa minn dan it-teddid bil-qawwa ta' Rożarju. Mod partikolari nafu l-koll il-ġrajja ta' Lepanto, meta il-fidi nisranija kienet se tiġi ħanidu hekk imneħħija mill-Ewropa. Imma hemmhekk bil-qawwa ta' Rożarju saħħet ir-rebħa li kien hemm bżonn. Anke llum fi żminijietna l-fidi nisranija hija medda. Hija medda fuq livell ta' pajjiżi sħaħ, mo speċjali fejn tidħol l-Ewropa, illi trid tkun sekularizzata u trid tneħħi kull referenza l-Alla saħansitra dal-aħħar anke smajna b'ċirkustanza fejn qed jiġi suġġerit minn qorti tal-Kunsill tal-Ewropa sabiex il-kurċifiss jitneħħa bħala simbolu reliġjuż mis-soċjetà. Ċertament li l-fidi tagħna mhix marbuta ma' affarijiet esterni, però x'aħna nemmnu falla l-inkarna li sar bniedem ridu nurruha din b'ġesti esterni fl-umanità sabiex infakru l-bniedem fl-imħabba tiegħu li Ġesu. Allura eżistija naraw iva, però mhux biss fuq livell ta' tneħħija ta' immaġnijiet, kemm liġijiet fi żminijietna jgħaddu l-politiċi illi eżistija jmorru kontra l-Vanġelu bħal mija l-liġi favur l-abort, il-liġi favur l-eutanasja, il-liġi favur id-divorzju, fejn hemm il-gwerer se nitkellem fuq daw iktar il-qudiem. Il-Kristjanità iva hija medda fuq livell politiku, però hija medda wkoll fuq livell kulturali. Meta għandna kultura eżistijaj li verament anke twaqqaċċaj dik li l-fidi nisranija, pereżempju bħal mija l-festa tal-Halloween. Meta għandna eżistijaj elementi ta' kultura, films li waqqaċċajt il-ħajja ta' Kristu, kidbiet, ċajt li waqqaċċajt il-persuna ta' Ġesu, satanizmu li ridikola il-persuna ta' Kristu. Eżistijaj meta nsibu elementi anke ta' kultura fejn topponi dik li għal-ħajja l-valur insara. Il-fidi nisranija iva, jew nemmnu. Ħaġa waħda qed nitlobkom bibtijaj, fisem Ġesu, fisem il-Madonna qed nitlobilkom. Jew nemmnu fil-qawwa ta' din it-talba. Anke meta l-fidi tagħna personali inħossuha li hija medda. Ejjew aħna wkoll induru lejn din il-qawwa ta' Rożarju ħalli aħna nkunu nistgħu tassew niskopru illi l-Ġesu u Marija iridu jipproteġu l-fidi tagħna, iridu jħarsuna fil-fidi tagħna. Ġwanni Pawlu II jgħid illi fidejn il-qawwa ta' din it-talba fi żminijietna huwa jafda żewġ kawżi partikolari u importanti ħafna. Il-kawża tal-paċi u l-kawża tal-familja. F'dan mument nixtieq eżistij li aħna wkoll ninaqdu mal-Papa Ġwanni Pawlu II. Ejjew fit-talb tagħna nitolbu tant għall-paċi fid-dinja u għall-kawża tal-familja fi żminijietna. U nitolbu talba tar-Rożarju għaliex rajna din il-qawwa kbira li għandha. Fil-kuntest lokali li aħna ngħixu fih eżistijaj, fejn jidħol iż-żwieġ u l-familja, għandna mentalità, kultura li tbidlet ħafna, bil-possibilità li anke l-leġiżlazzjoni, il-liġi tagħna, titbiddel ukoll biex tirrifletti din il-bidla kulturali li qiegħda sseħħ fil-ħajja tagħna. Qed nirreferi eżistijaj kif fil-pajjiż tagħna f'Malta. Il-kunċett l-idea ta' żwieġ għal dejjem qed titnaqqar brata maġla. Qed titnaqqar fil-qlub ta' tant persuni. Sal-punt li anke wasalna li ridu l-introduzzjoni tad-divorzju għaw Malta. Il-Knisja eżistijaj quddiem sitwazzjoni bħal din ċertament tidħol fid-dialogu ma' min qed jipproponi d-divorzju. U għax ħafna drabi ma jkunx ispirat mill-fidi nisranija, id-dialogu li toħloq il-Knisja ħafna drabi jkun dialogu intellettwali
Id-dialogu fejn il-Knisja turi raġunamenti, turi argumenti illi ma jitilqux mill-kelma talla u laqqas jesprimu l-lingwaġġ tal-fidi, jiġifieri ma titkellimx b'mod illi isma' x'Ġesu għalinna, x'Ġesu għallimna, x'il-Vanġelu jgħidilna. Imma minn studi li jsiru fis-soċjetà tuża x-xjenzi umani b'mod partikolari l-psikoloġija u s-soċjoloġija sabiex turi wkoll kif ir-riċerka turi illi isma' id-divorzju għandu effett ħażin fuq livell ekonomiku, fuq livell psikoloġiku, fuq livell tat-tfal. Allura il-Knisja turi dawn l-istess argumenti għaliex biex ngħidu hekk ikunu fuq l-istess sieq bejn l-argumentazzjoni li toffri l-Knisja u bejn l-argumentazzjoni li joffri anka min ikun qed jaqbel mal-introduzzjoni tad-divorzju. Il-Knisja tuża wkoll allura eżisti il-lingwaġġ ta' raġuni. Għaliex? Għaliex ir-raġuni u l-fidi ma jmorrux kontra xulxin fir-realtà. Ħafna jippruvaw ipoġġuhom kontra xulxin, imma il-fidi tmur lil-hinn mir-raġuni u ma tmurx kontra ir-raġuni. Il-fidi tina daw li l-raġuni ma tagħtijenniex. U allura eżistijej, il-verità li hija waħda, il-lingwaġġ tal-fidi faċilment nisprimawh fil-lingwaġġ anka tar-raġuni. Jekk Ġesu għalinna li d-divorzju huwa ħażin, ħanaraw li d-divorzju huwa ħażin. Għaliex Ġesu ma jgħidilniex gideb, Ġesu jgħidilna l-verità. Fil-waqt il-Knisja tidħol eżistijej allura b'servizz lejn il-komunità ċivili, lejn il-komunità politika, u b'servizz li huwa moti fl-imħabba ma dejjem b'rispett lejn il-verità. Il-Knisja mhix vera li tipprova timponi it-twemmin tagħha kif uħud jippruvaw jgħidu. Il-Knisja għandha missjoni x'taqdim mod jagħmel Kristu li ħadd ma jista' jneħħiela anke jekk il-Knisja tissallab ma' Ġesu, imma l-Knisja taqdi din il-missjoni tagħha b'servizz ta' mħabba lejn il-bnedmin anke jekk ma jemmux fi Kristu, imma din l-imħabba rid ikollha rispett lejn il-verità u mhux lejn l-akkomodazzjoni ta' dak li ċerti persuni jkunu qegħdin jitolbu. Però eżistijej, minkejja li l-Knisja għandha din l-attitudni li ċertament hija attitudni l-Knisja tittimxi biha fid-dialogu, però nixtieq nagħmel appell intern fil-Knisja. Illi jisma' il-Knisja m'għandix biss il-lingwaġġ tal-fidi, tar-raġuni. Il-Knisja għandha wkoll il-lingwaġġ tal-fidi li jiġi espress ukoll fit-talb. U allura nixtieq inħeġġeġ ħafna l-insara Kattoliċi jew Malta li fil-waqt il-milmulej taħ il-grazzja li jista' jargumenta fejn tidħol din is-sitwazzjoni tal-introduzzjoni tad-divorzju f'Malta. Aħna l-insara Kattoliċi għandna qawwa li ma nistgħux ninsewha. Din hija l-qawwa li toħroġ mit-talba tar-Rużarju. Jien nixtieq minn qalbi nagħmel din il-proposta għal darb'oħra x'għamilta diversi drabi oħra. Però nixtieq li vera tittieħed bis-serjetà. Jekk Ġwanni Pawlu t-tieni għalinna f'idej it-talba tar-Rużarju se iħalli l-kawża tal-familja u l-paċi. Nistgħu aħna bħala Knisja f'Malta verament ninaqdu fl-imkien u nħallu f'idejn il-qawwa tar-Rużarju mill-ġdid is-sitwazzjoni tal-familja f'Malta. Is-sitwazzjoni tal-familja li jekk irridu naħdmu tas-sew favur iż-żwieġ u l-familja, irridu naħdmu bil-fors kontra divorzju. Għaliex divorzju jmur kontra d-dinjità ta' żwieġ u kontra d-dinjità tal-familja. Għax il-familja timbena fuq iż-żwieġ, divorzju jmur kontra iż-żwieġ, divorzju jmur kontra d-dinjità ta' żwieġ u d-dinjità tal-familja. Nistgħu nieqfu eżistijej din il-qawwa tal-ħażen bit-talba tar-Rużarju. Nistgħu aħna l-insara Kattoliċi nemmnu li jekk ninaqdu Omna Marija, nagħtu widen għas-sejħa tagħha, illi aħna verament nitolbu t-talba tar-Rużarju u nemmnu kif emmen Ġwanni Pawlu t-tieni li din tista' teħles il-pajjiżna mill-pjaga tad-divorzju. Għal uħud din jissiraw ħaġa impossibbli, però jiena nemmen li għat-talb ta' ċkejknin il-mulej ibierek il-pajjiż tagħna, ibierek il-Knisja tagħna. Però jekk laqqas aħna internament fil-Knisja ma nkunu qegħdin nemmnu din, allura aħna nkunu qegħdin noqsu anke minn missjoni lil mulej f'danna. Missjoni li mhix biss fuq livell ta' dialogu intellettwali, missjoni li mhix biss fuq livell ta' argumentazzjoni, imma missjoni li rridu naqduha wkoll fuq livell ta' talb, fuq il-fiduċja tagħna falla, fuq l-interventi ta' Omna Marija eżistijej. Għaliex Omna Marija hija li għadha taqdi missjoni tagħha fil-Knisja llum ukoll. Naċċettawha jew ma naċċettawiex, hija tibqa' taqdi din il-missjoni tagħha.